L-għodwa tajba u merħba bikom għal din it-trasmissjoni tal-polots tal-każijiet serji għadħul fl-iskejjel tal-Knisja illum it-30 ta' April, il-ħamis, u minna u ftit ieħor nagħtu bidu għal dawn il-polots. Qabel xejn nibdew billi nitolbu ftit flimkien wara nagħmel introduzzjoni żgħira, illum nagħmel introduzzjoni għal kull grupp ta' polots li għandna u wara nibdew intellaw il-polots. Nixtieq ninformakom ukoll li tistgħu tċemplunna sa fl-ewwel parti ta' din it-trasmissjoni fuq il-number 79252965, mbagħad waqt li qegħdin intellaw il-polots tkunu tistgħu tċemplunna fuq il-numru 778641 Mela nirringrazzjakom tal-li naqgħodtu magħna u nibdew billi nagħmlu talba ċkejkna fil-bidu ta' din it-trasmissjoni. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu Amma. Illum il-Knisja tagħmel tfakkar it-tifkira ta' wieħed mill-papijiet il-kbar li kellha, Papa Piju V, il-Papa Dominikan, Papa li għandu rabta ma' Malta li kien ukoll għen fil-bini tal-Belt Valletta, fil-fatt għandna monumenti għaw quddiem il-qorti wkoll. Papa li għex fi żmien meta minnaħa kellna il-konflitt mat-Turkija, mal-Musulmani, u minnaħa l-oħra fuq il-naħa tal-Punent kellna l-konflitt ieħor mal-Protestanti, kien żmien ta' tibdil kbir. Ħadem ħafna biex il-Knisja wkoll tkun organizzata u ddixxiplinata u ta' timxi fuq dak li jgħid Ġesu Kristu. U għamexxa ħafna bil-għaqal il-Knisja fi żminijiet tiegħu. Nitolbu wkoll allura llum nieħdu l-opportunità biex nitolbu għal Papa Franġisku li qed isegwi fuq il-passi ta' Papa Piju V fit-tmexxija tal-Knisja biex huwa f'dan iż-żminijiet ukoll ikompli jgħinna biex nimxu fuq il-passi ta' Ġesu Kristu, fuq dak li għallimna Ġesu Kristu. Għalhekk illum ukoll ninaqdu magħkom u nitolbu wkoll l-għajnuna tal-Madonna sabiex hekk fil-waqt li aħna nħarsu l-qudiem ilhemm minn din il-pandemija u nippreparaw għal-futur, speċjalment għal-futur ta' dawn it-tfal, nitolbu l-ħarsin tal-Madonna mis-sema għalina l-koll. Nitolbu flimkien. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija mal-tlapalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Papa Piju V itlob għalina. Fl-isem tal-Missier, tal-Ben, tal-Spiritu Santu, amen. Mela, kif għattilkom fil-bidu, aħna din nagħmlu di trasmissjoni live mill-studios tal-We Media. Nixtieq qabel xejn ukoll nirringrazzja mhux biss il-We Media, imma anke l-uffiċċju tal-komunikazzjoni ġewwa l-Kurja tal-Arċisqof u t-tim tagħna tas-segretarjat dħul fl-iskejjel tal-Knisja u lin-nutar Robert Aquilina li qed jassistina f'din il-biċċa xogħol. Aħna llum għandna polots mhumiex twal imma gruppjati f'ħafna wara xulxin. Għalhekk jiena se nibda nispjega grupp kif se jiġri pass tajjeb. Fil-każ tal-każijiet serji li huwa daqsxejn differenti mill-polots l-oħrajn, maħniex sa nxandru l-ismijiet minħabba n-natura ta' dawn il-każijiet kif aħna ngħidulhom każijiet serji, imma sa nxandru l-numru tal-applikazzjoni. Din hija xi ħaġa li diġà konna nużaw meta aħna nippubblikaw il-listi fuq il-website, diġà jekk intom tmorru kemm jekk taraw ta' snin passati u anke jekk taraw il-listi li ħriġna xhur ilu tal-applikanti tal-ewwel kriterju, taraw li kull minnu bil-każ serju dejjem ippubblikajna n-numru tal-applikazzjoni ma qatt ma ppubblikajna l-isem u l-kunjom. Dan kif qed ngħid minħabba n-natura ta' ċirkustanzi ta' dawn il-każijiet. Dak l-ewwel ħaġa li xtaqt ngħid. It-tieni ħaġa hija wkoll li dawna l-għażla tal-iskola se jagħmluha billi nċemplulhom dirett wieħed wara l-ieħor, nċemplulhom mill-uffiċċju tagħna, ngħidulhom li huma l-iskejjel li jistgħu jagħżlu minnhom u ma jagħżlu minn dawk l-iskejjel li qed joffrulna l-postijiet u li jkunu jistgħu jagħżlu minnhom. Għalhekk aħna mbagħad il-qudiem jiġifieri nikkuntattjaw lil kulħadd wieħed, waħda, persuna, każ u nistaqsuhom nofrulhom x'inhuma l-possibilitajiet u nistaqsuhom dwar l-għażla tagħhom. Dik hija bħala proċedura li ħanimxu dwar il-każijiet serji. Għandna diversi gruppi,
Għanna każijiet serji tal-ewwel sena sekondarja, subien u mbagħad għandna l-bniet ukoll. Għandna tal-ewwel sena primarja, subien u bniet ukoll. Għandna wkoll tat-tieni sena kindergarten, subien u bniet ukoll. U anka tal-ewwel sena kindergarten, subien u bniet ukoll. Għalhekk kif taraw għandna diversi livelli u diversi gruppi. Jiena se nibdew nistgħu nippreparaw l-ewwel polza li ħanibdew mill-subien tal-ewwel tal-Form 1. B'kollox għandna 17 il-tifel minn dawn li applikaw diġà bħala każijiet serji huma tfal li ġejjin minn skejjel bla kontinwità u huma maqsumin hekk. Għandna 2 li huma one-to-one, jiġifieri għandhom l-għajnuna ta' LSC li jgħinhom full-time. Għandna 12 li huma għandhom l-għajnuna ta' LSC imma shared. Għandna 3 li għandhom l-għajnuna ta' LSC għal-inqas żmien, għal ftit inqas żmien minn dawk li huma shared, dawk huma 17 li għandna. Mbagħad għandna wkoll wieħed li jiġi warahom tifel ta' impjegati fi skola tal-Knisja tajjeb. B'kollox għandna total ta' 18 u ninfurmawkom li għandna postijiet għalihom il-koll. Għandna wkoll każ serju minn tal-skola bla kontinwità u għandna żewġ każijiet oħra serji minn ta' applikanti oħra. Għalihom ukoll każ soċjali, każ soċjali għandna wieħed mill tal-1F u tal-skola bla kontinwità u 2 tat-tielet kriterju. U għandna 6 wkoll repeaters, ma naħsibx. Ma jiftaħ, għandna miktub imma ma jidillix. Refuġjati, din naħseb. Mbagħad għandna 6, ma nafx, probabbli għandna 6 għal-refuġjati, 6 postijiet. Mela, ħanibdew bil-intellaw l-ewwel polza bejn dawk li għandhom l-għajnuna ta' l-LSC full-time one-to-one li għandna 2. Ħantellaw il-polza bejnietom u ħannaraw minn se jiġi l-ewwel u t-tieni. Infakkar li dawn ir-riżultati wkoll ntellawhom fuq il-website, ikunu saħda fuq il-website u l-istess jidhru bil-numru tal-applikazzjoni. Mela, l-ewwel wieħed li għandna huwa il-number dak li għandu l-applikazzjoni number 79 u li għandu l-għajnuna full-time one-to-one. U t-tieni wieħed huwa dak li għandu n-numru 91 u għandu l-għajnuna full-time one-to-one, dak huwa t-tieni wieħed. Dik kienet l-ewwel polza li kellna illum, issa għandna polza oħra wkoll ta' 12 il-tifel li għandhom l-għajnuna ta' l-LSC, 12 li għandhom l-għajnuna ta' l-LSC shared, ħantellawhom wieħed wara l-ieħor u naraw minn ġie l-ewwel u nkomplu 12 li huma. Mela l-ewwel wieħed li għandna minn dan il-grupp huwa l-86. It-tieni wieħed huwa l-88. It-tielet huwa 75. Ir-raba' huwa 92. Il-ħames huwa 71. Ta' warajh 85. Batanna 72. Batanna l-89. Batanna l-31. '66. Warajħanna 64. U l-aħħar wieħed minn dan il-grupp huwa dak li għandu n-number
80. Iva, żgur, nerġa' naqrom, ħanerġa' naqrom. Ija, nerġgħu naqraw dawk li għadna kif tellajna, pers li kellna 12, l-ewwel wieħed li ġie huwa l-86, wara għandna 2 l-88, it-3 huwa s-75, il-4 huwa il-92, il-5 huwa il-71. Mbagħad is-6 huwa l-85, il-7 huwa il-72, l-8 huwa l-89, il-9 huwa il-31 u t-10 huwa il-66. L-11 huwa il-64 u il-12 huwa il-number 80. Issa għandna il-grupp li jmiss li huwa ta' 3 li għandhom l-għajnuna tal-LSC għal-ftit tal-ħin u dawn huma daħal tintellaw il-polza issa għadhom kif infetħu l-polots u ħnaqraw l-ewwel wieħed li ġie fosthom huwa in-number 82. Waraj ħanna n-number 62. U t-tielet għandna n-number 70. Infakkar li f'dawn il-polots meta niġu għall-għażla ta' skola, l-ewwel nibdew minn dak li ġew l-ewwel wieħed mill-1 to 1, u mbagħad nsejħu lil dak li huwa l-ewwel wieħed fix-shared, u mbagħad huwa dak li l-ewwel wieħed li ġie fil-particular lessons. Mbagħad nerġgħu nibdew l-ewwel wieħed li t-tieni wieħed li ġie fil-1 to 1, it-tieni wieħed li ġie fix-shared, it-tieni wieħed li ġie fil-particular lessons. Dejjem nimxu din is-sekwenza meta nsejħu l-tfal skont dan ir-riżultat. Infakkar ukoll li ma dawn mbagħad wara li nispiċċaw dawn għandna tifel ieħor tal-impjegati li mbagħad jażel minn dak li jkun baqa'. Ngħaddu issa għal każijiet soċjali. All right, mela ngħaddu għal bniet, każijiet soċjali ħanamluhom wara. Ngħaddu għal l-ewwel sena sekondarja bniet, dawna kull mandi kemm ninfurmakom biss, kellna applikazzjoni ta' skola bla kontinwità bil-għajnuna full time, 1 to 1, u kellna applikazzjoni oħra minn skola ta' bla kontinwità biftit għajnuna, particular lessons, u mbagħad għandna każ ieħor ta' għajnuna ta' tifla li għandha bżonn l-għajnuna full time, 1 to 1, mid-djar tal-Knisja. Ninfurmawkom li għandna postijiet għalihom kollha wkoll. Għalhekk issa ngħaddi għall-ewwel sena primarja tas-subien, hawnhekk għandna total ta' 14 il-tifel li applikaw b'dan il-kriterju li huma 5 li għandhom l-għajnuna full time 1 to 1, għandna 3 li għandhom l-għajnuna shared, għandna wieħed li għandu l-għajnuna l-ftit tal-ħin, particular lessons, u mbagħad għandna 5 li għadhom fil-proċess li jkollhom talbu l-għajnuna u għadhom ma ġiex deċiż jekk ikollhomx l-għajnuna jew le, huma statementing in process. Għandna 5 minn dawn. Għandna total ta' 14 l-applikazzjoni u ninfurmawkom ukoll li għandna postijiet għalihom l-14 il-kollha. Għalhekk issa ħanibdew bil-intella u l-polza tal-ewwel grupp ta' dawk li huma 1 to 1 u għandna 5 minn dawn u ħajitilgħu f'dina l-ordni. L-ewwel wieħed li tela huwa n-number 1412. Dak każijiet soċjali hawn. Każijiet soċjali l-ewwel. Tat-tielet kriterju ħalla. Każijiet soċjali xiex imma? Tal-year 1? Tal-year 1. Mela nikkorreġi lil innifsi. Dispjaċini, dan ma kienx mill-grupp tal-1 to 1 imma tal-każijiet soċjali. Każijiet soċjali għandna 3 minn skola bla kontinwità u tellajna l-ewwel wieħed. Huwa il-1412 każijiet soċjali mill-grupp tal-Year 1 Boys. It-tieni wieħed huwa number 2605 każijiet soċjali. U t-tielet wieħed huwa il-181 każijiet soċjali. Issa. Mela issa ħantellaw dak li għattilkom l-ewwel,
dawk il-5 li għandhom l-għajnuna tal-LSC 1-1, jekk tridu sa dan it-tant nista' nerġa' naqra dawk it-3 li għadhom kif telgħu, minn dawn għandna tal-1-1 li għandhom l-għajnuna full time għandna 5, ħanerġa' naqra l-każijiet soċjali. Li kienu il-1412 li ġi l-ewwel wieħed, it-tieni wieħed huwa il-2605, it-tielet huwa il-181. Għalhekk issa ħantellgħu il-1-1 tal-ewwel sena subien li għandu l-għajnuna full time. U l-ewwel wieħed huwa in-number 99. It-tieni wieħed huwa il-94. It-tielet wieħed huwa il-97, 97. Ir-raba' wieħed huwa il-65, 65. Mbagħad għandna lil-180, 180. U dawk kienu il-5 titfal li għandhom l-għajnuna full time 1-1. Nerġa' naqrom iwa, nerġa' naqra il-riżultat kif ġie. U l-ewwel wieħed li kellna huwa il-99, it-tieni wieħed huwa il-94, it-tielet huwa il-97, ir-raba' il-65, il-ħames il-180. Issa ħantellgħu il-polza bejn dawk li għandhom l-għajnuna shared, għandna 3 minn daw it-tfal, l-għajnuna tal-LSC għal-ħin, għal-nofs il-ħin prattikament, tal-klassin qasam ma' xi ħadd ieħor, u l-ewwel wieħed huwa tan-number 87. Mbagħad għandna l-tieni wieħed li huwa number 183, 183, 183. U t-tielet huwa n-number 63 li għandu ukoll qed japplika fil-Kinder 1. Dawk kienu t-tlet tfal li għandna bil-għajnuna shared, ħanerġa' naqra r-riżultat tagħhom, u huma n-number 87 l-ewwel wieħed, it-tieni huwa n-number 183 u t-tielet huwa n-number 63. Issa għattilkom diġà li għandna wieħed particular lessons, ovvjament m'hemmx għalfejn intellgħu polza għalih. Dawk kienu mela il-polozz tal-ewwel sena primarja għas-subien. Mela baqgħna 5 statementing in process, dawk li qed jistennew qegħdin fil-proċess talbu l-għajnuna u għadu ma ġiex deċiż jekk se nagħtalhom għajnuna jew le, għandna 5 minn dawn u ħantellaw il-polza għalihom. Nfakkar li dawn dejjem ħanċemplulhom wieħed u noffrulhom il-postijiet li għandna. L-ewwel wieħed minn dawn tal-statementing in process huwa in-96, 96. It-tieni wieħed huwa number 2576 u għandu oħtu wkoll tapplika fil-year 1. 2535 huwa dak li jmiss. Il-182 u għandu ħuħit japplika wkoll fil-Kinder 1. Il-95 u wkoll minn dawn tal-statementing in process. Hekk għamilnihom il-5, issa nerġa' naqrom u hekk tkunu tafu nfakru l-memorja. Mela l-ewwel wieħed li tela minn dan il-grupp huwa dak li għandu n-number 96, it-tieni wieħed huwa dak li għandu n-number 2576, it-tielet huwa dak li għandu n-number 2535, ir-raba' huwa dak li għandu n-number 182, il-ħames huwa dak li għandu n-number 95. Jekk it-tieni bajru aħjar. Mela, issa ħanaddu għal-bniet u xekk. Mela, il-bniet għadħul fl-ewwel sena tal-bniet
minn skola bla kontinwità għandna waħda li għadha fil-proċess jekk tiġi statemented jew le, u mbagħad għandna tal-kriterji tal-applikanti oħra. Għandna 3 one-to-one li għandhom l-għajnuna full-time, għandna mbagħad applikanta li għandha l-għajnuna shared, għandna mbagħad oħra li għandha l-għajnuna għad trid tiġi deċiż jekk għandix bżonn l-għajnuna jew le da statementing in process għandna waħda wkoll. Minn dawn għandna ġifieri total ta' 5 u għandna postijiet għalihom il-koll. Għandna wkoll każ soċjali. Għalhekk se nibdew b'dawk li huma Mela, mhux se nagħmlu tal-year 1 boy, tal-year 1 girls, skużawni, imma ħantellaw il-każijiet soċjali tal-Form 1 boys. Form 1 boys, każijiet soċjali, għandna żewġ titfal u ħantellaw il-polza bejniethom. Mela, ħantellaw daw iż-żewġ polots bejniethom. L-ewwel każ soċjali li għandna għal Form 1 huwa 7-2-5. 7-2-5. It-tieni wieħed li għandna huwa il-5-5-0-0. Issa, xi misna. Nerġa' naqrom. L-ewwel wieħed li għandna huwa 725, 725. U t-tieni wieħed huwa il-5500. Mbagħad għandna tal-year 1 boys każ soċjali wkoll qiegħed waħdu għandna 713. Mill-one-to-ones minn xi se nagħmlu. Mela, ħan irrepeti dak li għad ftitilu dwar il-bnieta dħul fl-ewwel sena primarja. Għandna tifla li hija statementing in process minn skola bla kontinwità u di m'għandniex għalfejn tellaw polza dwarha xi hija waħda weħeda. U mbagħad għandna 3, mbagħad għandna dawk li huma applikanti oħra, għandna 3 li għandhom full-time one-to-one, waħda li għandha shared u l-oħra li għandha statementing in process. U għandna wkoll każ soċjali li ovvjament m'għandniex bżonn nintellaw polza għalih. Mela ħantellaw issa l-polza ta' dawk li għandhom bżonn l-għajnuna full-time one-to-one. Għandna 3 minnhom u dawn huma applikanti oħra. Ninfurmakom li għandna postijiet għal dawn l-applikanti kollha. Għanna l-ewwel waħda li telat hija 721, 721. It-tieni waħda hija il-528, 528. It-tielet hija il-704, 704. U dawk kienu it-tlieta li għandna bil-għajnuna one-to-one applikanti oħra. Nerġa' naqrom, l-ewwel li ġiet hija l-721, it-tieni li ġiet hija l-528, it-tielet li ġiet hija 704. Issa, li ma se nagħmlu. Għandna waħda li għajnuna shared, għandna number 517. Għandna waħda wkoll statementing in process li hija number 728. Issa, imisna dawk assubien li applikaw għat-tieni sena kindergarten. Hawnhekk ninfurmawkom li għandna diversi applikazzjonijiet, dawn kienu kollha applikazzjonijiet applikanti oħra, tajjeb, u minnhom għandna total ta' 24. B'dispjaċir ninfurmakom li kemm fil-Kinder 2 u kemm fil-Kinder 1 il-postijiet li għandna huma limitati, speċjalment fil-Kinder 2 għas-subien
mentri fil-Kinder 2 għal-bniet għandna postijiet imma fil-Kinder 2 għas-subien m'għandniex ħafna. Mela, bil-polza tama li għandna tal-1-to-1 l-ewwel. Kinder 2 boys 1-to-1. Mela minn dawn għandna 13, sewa għandna 13 l-applikazzjoni, ħaniftħu l-envelope issa ħanpoġġuhom fil-kaxxa u ntellawhom ukoll. Minn għal dawn l-applikanti kollha għandna 4 postijiet. Mela, issa ħantellaw dawn it-13 li għandhom l-għajnuna tal-LSC 1-to-1. Mbagħad għandna wkoll każ soċjali wkoll. Għandna l-ewwel wieħed li tela u għan number 518-518. Mbagħad għandna lil-722-722. Mbagħad għandna warajh lil-547-547. Warajh għandna lil-560-560. Warajh għandna lil-numru 723-723. Warajh għandna lil-numru 550-550. Warajh għandna n-numru 537-537. Mbagħad għandna l-number 709-709. Mbagħad għandna n-numru 554. Wara għandna n-number 549. Wara għandna l-numru 566. Wara għandna n-numru 558. U l-aħħar wieħed li għandna f'dan il-grupp huwa n-numru 551. Ħanerġa' naqra dawn din il-polza li għadna kif tellajna. L-ewwel wieħed li ġie f'din il-polza huwa dak li għandu n-number 518, it-tieni huwa dak li għandu n-number 722, it-tielet dak li għandu n-number 547, ir-raba huwa dak li għandu n-number 560, il-ħames, fifth, huwa dak li għandu n-number 723. Mbagħad is-sitta huwa dak li għandu n-numru 550, is-seba' dak li għandu n-numru 537, it-tminja huwa dak li għandu n-numru 709, id-disa huwa dak li għandu n-numru 554, l-10 huwa dak li għandu n-numru 549. Mbagħad wara għandna n-numru 11, dak li ġie l-11 il-wieħed li għandu n-number 566. Mbagħad għandna dak li ġie it-12, it-12 li għandu n-number 558. Mbagħad għandna dak li ġie it-13, it-13 li huwa n-number 551. Shared kien issa ħanamlu l-polos ta' dawk li huma għandhom lajnuna shared fil-tieni sena kindergarten subien u minn dawn għandna 4. Du kien fetaħ l-envelope, il-polos poġġew fil-kaxxa, fil-container, qed jitħawdu u issa ntellawhom wieħed wieħed. Nfakkar li l-għażla tal-iskejjel ta' daw issir l-ewwel insejħu wieħed minn dawk li huma 1-to-1, u mbagħad insejħu l-ewwel wieħed li ġie shared, u mbagħad dak li ġie particular lessons, u mbagħad dak li ġie statementing in process. L-ewwel wieħed li għandna f'dan il-grupp huwa dak li għandu n-number 720. It-tieni huwa dak li għandu n-number 539.
Wara ħġi dak li għandu n-number 718, 718, 718. Mbagħad ġi dak li għandu n-number 705 u li għandu ħuħu kol it japplika fil-Form 1. Dak kienet il-polza ta' dawk li għandhom lajnuna shared fil-tini sena kindergarten. Se nerġa' naqra dan ir-riżultat. L-ewwel ġie dak li għandu n-number 720, it-tieni dak li għandu il-numru 539, 539, dak it-tielet ġie dak li għandu n-numru 718, 718, ir-raba ġie dak li għandu n-number 705, 705. Mbagħad għandna tifel ukoll li għandu particular lessons li huwa number 533. U issa ngħaddu għal polza li jmiss, tajdu li l-imil polza li jmiss. Mela, dawk li għandhom fil-proċess li jkollhom statementing in process, għadħul fit-tieni sena kindergarten subien u minn dawn għandna 6. Issa nitfawhom fil-container u issa ntellawhom wieħed. Minn dawn għandna 6. Wara li nispiċċaw dawn il-każijiet, mbagħad ngħaddu għal dawk tal-bniet. Dejjem madħul fit-tieni sena kindergarten. L-ewwel wieħed li għandna minn dawn it-tfal li huma fil-proċess li joħroġilhom statement huwa dan, is-730, 730. Mbagħad għandna lil 187, 187. Mbagħad għandna n-numru 7280, 7280. Mbagħad għandna n-numru 515, 515. Mbagħad għandna n-numru 724, 724. Mbagħad għandna n-numru 530, 530. Ħanerġa' naqra dan il-grupp ta' riżultati ta' din il-polza għadħul fit-tieni sena kindergarten ta' tfal li għadin fil-proċess sabiex jingħatalhom l-għajnuna ta' LSC. Għandna l-ewwel wieħed li huwa n-numru 730, it-tieni huwa dak li huwa number 187, it-tielet huwa dak li għandu n-numru 7280, ir-raba huwa dak li għandu n-numru 515, 515, il-ħames huwa dak li għandu n-numru 724. Mbagħad għandna applikazzjoni waħda għal dawk li huma statementing in process ukoll number 6, sitt wieħed minn dawn il-grupp li huwa dak li għandu n-numru 530, 530. Mbagħad għandna social case li jġib in-numru 523, 523. Mela, issa ħantellaw il-każijiet soċjali tal-bniet dħul fit-tieni sena kindergarten. Minn dawn għandna 6 u għandna post għalihom il-kol. Ekku, bħalissa jitqatta l-envelope u dana. Mbagħad ninfurmawkom li għal dħul fit-tieni sena kindergarten tfal li għandhom bżonn l-għajnuna tal-LSC għandna total ta' 11 u l-istess għalihom għandna post għalihom il-kol. Ħnibdew bl-ewwel wieħed tal-każijiet soċjali li huwa dan. L-ewwel wieħed huwa dik li għandha n-numru 700, 700. It-tieni għandek li għandha n-numru 543, 543. Wara għandha dik li għandha n-numru 716, 715. Sorry, 716. Wara għandna dik li għandha n-numru 526, 526.
Mbagħad għandna dik li għandha numru 509, 509. Wara għandna dik li għandha numru 503, 503. Nerġa' naqra r-riżultat ta' dan il-grupp, nibdew bl-ewwel waħda li ġiet li għandha numru 700, 700. Wara t-tieni waħda li għandha numru 543, 543. It-tielet għandha dik li għandha numru 716. Ir-raba dik li għandha numru 526. Il-ħames dik li għandha numru 509. U s-sitt waħda hija dik li għandha numru 503. Issa jmissna lil dawk li applikaw għat-tieni sena kindergarten, bniet, għandna dawk li għandhom lajnuna full-time one-to-one, minn dawn l-applikanti għandna 5 għadhom kif poġġew fil-container, santellawhom waħda waħda, nfakkar li għalihom il-kol għandna post f'xi skola tal-Knisja. Ekku l-ewwel waħda minn dawn it-tfal li minn ta' dan il-grupp u għandna number 542. L-ewwel waħda mbagħad it-tieni għandna 717, 717. Wara għandna number 516, 516. Wara għandna numru 565, 565. Wara għandna numru 553 li għandha oħta wkoll tapplika fil-Kinder 2. Daw kienu il-5 tfal li qed japplikaw bil-għajnuna full-time one-to-one għat-tieni sena kindergarten. Nerġa' naqra dan ir-riżultat ta' dan il-grupp. L-ewwel waħda hija dik li għandha numru 542, it-tieni hija dik li għandha numru 717, it-tielet dik li għandha numru 516, ir-raba hija dik li għandha numru 565, il-ħames dik li għandha numru 553 u li għandha oħta wkoll tapplika fil-Kinder 2. Mela issa għandna żewġ applikazzjonijiet tal-bniet dħul fit-tieni sena kindergarten li għandhom lajnuna shared tal-LSC, għandna 2 minn dawn l-applikazzjonijiet qed intellaw il-polza tagħhom bejniethom. Ekku l-ewwel waħda fosthom hija dik li għandha numru 711 u għandha oħta wkoll tapplika fil-Kinder 2. It-tieni waħda hija dik li għandha numru 714. Dawk kienu żewġ titfal li għandhom lajnuna shared għal-bniet fit-tieni sena kindergarten. Nerġa' naqra r-riżultat ta' dan il-grupp li huma daw iż-żewġ titfal. L-ewwel waħda ġiet dik li għandha numru 711, 711. It-tieni waħda ġiet dik li għandha numru 714, 714. Issa ngħaddu għal polz oħra għal dawk li qegħdin fil-proċess li jingħatalhom statement. Għandna 4 minn dawn l-applikazzjonijiet dejjem madħul fit-tieni sena kindergarten. Nfakkarkom li għal dawn il-gruppi għandna postijiet għalihom il-kol. Però dejjem l-għażla ssir billi l-ewwel insejħu l-ewwel wieħed minn tal-one-to-one, u mbagħad insejħu l-ewwel wieħed minn tax-shared, u mbagħad insejħu l-ewwel wieħed minn tal-statementing in process, u mbagħad nibdew it-tieni, it-tieni u t-tieni, u mbagħad it-tielet, eċċetera. Dejjem insegwu dik is-sekwenza. L-ewwel wieħed minn dan il-grupp huwa dik li għandha numru 729, 729. Wara għandna dawk li t-tieni waħda hija il-541, 541. It-tielet hija il-726, 726. U t-tielet waħda hija il-4311 li għandha huwa qed japplika wkoll fil-Form 1. Dawn kienu, naħseb 4 kienu mhux 3, 4 li għandhom lajnuna tal-qegħdin fil-proċess li biex jingħatalhom statement. L-ewwel waħda hija nerġa' naqra dan ir-riżultat ta' dan il-grupp.
L-ewwel waħda hija dik li għandha n-numru 729-729, it-tieni hija dik li għandha n-numru 541-541, it-tielet hija dik li għandha n-numru 726 u r-raba dik li għandha n-numru 4311. U issa ngħaddu għal grupp ieħor. Issa ħammorru għal dħul fl-ewwel sena kindergarten, ħanibdew mis-subien u ħanibdew mill-każijiet soċjali. Hawnhekk infakru wkoll li m'għandniex ħafna postijiet kif tafu intom fil-Kinder 1 anka fil-mainstream m'għandniex ħafna postijiet. Aħna m'għandna ftit kindergardens u daħlu ovvjament kemm jistgħu għalhekk il-postijiet fl-ewwel sena kindergarten huma limitati. U għall-każijiet soċjali hawnhekk għandna post wieħed imma għandna 6 applikanti. Ħantellaw il-polza issa. Nibdew wara l-ieħor. Mbagħad mill-applikanti li għandhom bżonn l-għajnuna ta' LSC għandna 33. Ekku l-ewwel wieħed fost il-każijiet soċjali huwa dak li għandu n-numru 3005. Wara għandna n-numru 562. Wara għandna n-numru 536. Wara għandna dak li jġib in-numru 532. Wara jom għandna dak li għandu n-numru 535. Mbagħad għandna dak li għandu n-numru 514-514. Dawn kienu il-każijiet soċjali, ħanerġa' naqra r-riżultat ta' dan il-grupp. L-ewwel wieħed fosthom huwa dak li ġie n-number 3005, it-tieni dak li ġab in-numru li għandu n-numru 562, it-tielet dak li għandu n-numru 536, ir-raba li għandu n-numru 532, il-ħames dak li għandu n-numru 535 u s-sitta huwa dak li għandu n-numru 514. Issa ngħaddu għal grupp ieħor. Ħanibdew dawk li għandhom l-għajnuna full time, 1-to-1, fl-ewwel sena kindergarten, minn dawn għandna 8. U santellaw il-polza issa, infakkar li minn fost daw 33 li għandhom bżonn l-għajnuna tal-LSC, kull ma għandna 4 postijiet biss. Jiddispjaċina ma kif għattilkom fil-kindergardens, l-ewwel sena kindergarten ma tantx għandna postijiet. Nibdew bl-ewwel wieħed li għandu n-numru 511, 511. It-tieni wieħed huwa dak li għandu n-numru 559. It-tielet wieħed huwa dak li għandu n-numru 531. Warajh dak li għandu n-numru 732. 732. Wara dak li għandu n-numru 540. 540. Wara dak li għandu n-numru 524. 524. Wara dak li għandu n-numru 563. 563. Wara dak li għandu n-numru 33. Nerġa' naqra r-riżultat ta' dawk li għadin f'dan il-grupp. Nibda mill-ewwel wieħed li għandu n-numru 511. 511. It-tieni huwa dak li għandu n-numru 559. It-tielet li għandu n-numru 531. Ir-raba dak li għandu n-numru 732. Il-ħames dak li għandu n-numru 540. Is-sitta huwa dak li għandu n-numru 524. Is-seba' huwa dak li għandu n-numru
563. It-8 dak li għandu n-number 33, 333. Issa, ħanaddu għal dawk li għandhom lajnuna għal nofs il-ħin li huma għandhom lajnuna shared minn għand l-LSC u minn dawn għandna 2 ħantellaw il-polza bejnietom u minn għal-waqt ikonna il-riżultat. Mbagħad wara għandna grupp ta' 23 li qegħdin fil-proċess li jkollhom statement. Għalhekk dan l-ewwel wieħed li għandna minn dawn li għandhom lajnuna shared hija 564, 564. It-tieni huwa dak li għandna n-numru 708, 708. Issa ngħaddu għal grupp li għandu 23 statementing in process li ġifri daw applikaw għall-għajnuna u għadhom fil-proċess biex jiġi deċiż jekk għandhom bżonn għajnuna u hekk u se tingħatalhom. Minn dawn għandna 23 applikant. Ħantellaw il-polza tagħhom kollha, issa ntellawhom waħda waħda. Infakru li f'dan il-każijiet tal-każijiet serji aħna inċemplulkom u nofrulkom il-postijiet li jkollna. Inċemplulkom privatament id-dar. L-ewwel wieħed li għandna huwa dak li għandu n-number 715, 715. Wara għandna dak li għandu n-number 561, 561. Wara għandna dak li għandu n-numru 727, 727. Wara għandna dak li għandu n-number 522 li għandu ħuħu ukoll li japplika fil-Kinder 1. Wara għandna dak li għandu n-number 529. Wara għandna dak li għandu n-number 546, 546. Wara għandna dak li għandu n-number 504, 504. Wara għandna dak li għandu n-numru 520, 520. Wara għandna dak li għandu n-numru 555, 555. Bat imiss lil dak li għandu n-numru 527, 527. Wara għandna dak li għandu n-numru 545, 545. Wara għandna dak li għandu n-number 500, 500, 500. Bat għandna dak li għandu n-numru 567, 567. U bat għandna dak li għandu n-number 710, 710, 710, 710. Bat għandna dak li għandu n-numru 521, 521. Għandu ħuħu ukoll li japplika fil-Kinder 1. Bat għandna lil dak li għandu 6719, 6719. Wara għandna l dak li għandu n-numru 701, 701, 701. Wara għandna dak li għandu n-numru 707, 707. Bat għandna dak li għandu n-numru 719, 719. Bat għandna dak li għandu n-numru 712, 712. Wara għandna dak li għandu n-numru 556, 556. U bat għandna dak li għandu n-numru 502, 502.
U l-aħħar wieħed li għandna huwa dak li għandu n-number 501501. Nerġa' naqra r-riżultat ta' dan il-grupp li huma tfal li qed jistennew sabiex jaraw biex jekk jingħataw x'għajnuna jew le. Nibdew bl-ewwel wieħed li huwa n-number 715. Mbagħad għandna t-tieni wieħed li huwa 561. It-tielet is-727. Ir-raba' 522. Il-ħames huwa il-529. Is-sitta huwa il-546. Is-seba' huwa il-504. Il-8 huwa il-520. Il-9 huwa il-555. Il-10 huwa il-527. Il-11 huwa il-545. Il-12 huwa il-500. Il-13 huwa il-567. Il-14 huwa 710. Il-15 huwa il-521. U il-numru 16 huwa il-6719. Il-17 huwa 701. Il-18 huwa 707. Il-19 huwa 719. L-20 huwa 712. U il-21 huwa il-556. Il-22 huwa il-502. Il-23 huwa il-501. Issa ngħaddu għal grupp ieħor, ngħaddu għal tal-Kinder 1 Girls. Social case għandna applikazzjoni waħda li hija tan-number 519. Ngħaddu għal grupp ieħor, dawk li għandhom lajnuna 1-1, għall-lajnuna 1-1 bniet fil-kinder għall-ewwel sena kindergarten għandna 2, ħantellaw il-polza bejnietom u dalwaqt ikonna l-ewwel waħda. Wara mbagħad għandna 8 li qegħdin fil-proċess li jiġu statemented. U għandna il-510. Mbagħad għandna l-512. Issa nerġgħu naqraw dan il-grupp li huwa r-riżultat ta' dawk li għandhom lajnuna full-time 1-1, bniet ta' dħul fl-ewwel sena kindergarten, l-ewwel waħda ġiet il-510 u t-tieni ġiet il-512. Issa ħantellaw il-polza dawk li għandhom fil-proċess biex jingħataw lajnuna ta' LSC, għandna 8 minn dawn l-applikazzjonijiet u santellawhom wara xulxin. Nfakkar li minn dawn għal dawn il-postijiet għandna 5 postijiet għal dawn it-tfal kollha. Dispjaċina li m'għandniex għal kulħadd. Imma kif għadt fil-bidu l-dħul fil-kindergarten huwa limitat ħafna. L-ewwel waħda f'dan il-grupp hija il-525. It-tieni hija l-506, 506. It-tielet hija il-538, 538. L-imis hija dik li għandha n-number 3374, 3374. Bat imiss dik li għandha n-numru 706, 706. Wara dik li għandha n-numru 568, 568. Wara jmiss lil dik li għandha n-numru 557, 557. U l-aħħar waħda hija dik li għandha n-numru 3282, 3282. Nerġa' naqra r-riżultat ta' dan il-grupp li huma tfal li jistennew biex jingħataw l-għajnuna ta' LSC. L-ewwel waħda fosthom ġiet dik li għandha il-525, it-tieni dik li għandha n-numru 5, 506, 506,
it-tielet dik li ġiet in-numru 538, ir-raba dik li għandha numru 3374, il-ħames hija dik li għandha numru 706 u s-sitta hija dik li ġiet li għandha numru 568. Is-seba hija dik li għandha n-numru 557. It-tminja hija dik li għandha n-numru 3282. Dawk kienu il-polots li kellna għallun, naħseb li l-estejnijhom kollha. Ekku, spiċċajna dawn il-polots tal-każijiet serji. Infakkar li speċjalment għal-bniet fil-Kinder 1 li forsi din is-sena m'għandniex posta lihom, imma kważi nista' ngħid ċertu ċertezza li jkollna posta lihom is-sena d-dieħla fil-Kinder 2. Sfortunatament għal-subien fil-Kinder 2 ukoll il-postijiet huma limitati ħafna x'm'għandniex ħafna skejjel tas-subien li jiftħu fil-Kinder 2 bid-differenza għal-bniet. Nfakkarkom li aħna issa nsejħu li kun immissu għal dawk kollha li għandna postijiet għalihom, inċemplulkom, nofrulkom il-postijiet li għandna u intom tagħmlu l-għażla tagħkom. Nirringrazzjakom tal-li segwejtuna, nirringrazzja għal dawk kollha li qed jissapportjawna f'dan ix-xogħol, il-Wi Media, l-Uffiċċju tal-Komunikazzjoni ġewwa l-Kurja, it-tim tal-Uffiċċju tat-Dħul fl-iskel tal-Knisja u lilkom ukoll tal-li segwejtuna. Grazzi u nawguralkom minn qalbna.